Aktar minn 50% tan-negozji f'Għawdex qed jaħsbu li jwaqfu l-operat tagħhom. Aħna ġajt naraw li pereżempju mill-istħarriġ li għamilna, stħarriġ fost il-membri tagħna, ġifieri għalluna isma' dawk huma opzjonijiet li qed nikkonsidraw li jgħalqu anki kompletament, anki minħabba l-istrutturi żgħar tal-kumpanija Awċin. Jiġifieri imma qed ngħidlek jiġifieri għalihom tkun qafsa ta' qalb li they have to resort to things to this situation, imma s-sitwazzjoni hija diffiċli ħafna. Kliem il-kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozji għal Għawdex Daniel Borġ waqt li kien intervistat fil-programm NetLife fejn hu spjega li l-COVID-19 qed iħalli sitwazzjoni diffiċli ħafna għall-Awċin u li l-pakkett ta' proposti li ppreżenta l-Gvern mhumiex ser jgħinhom. Bil-pakkett li annunċa l-Gvern tieni wieħed, ġifieri xorta għalkemm hemm miżuri li huma pożittivi mhux qed jolqot tajjeb ħafna lill-kumpaniji. F'Għawdex nofs il-prodott gross domestiku jiddependi direttament mit-turiżmu. Turiżmu li jiġbor fih 20% tal-impjiegi f'Għawdex kemm b'mod dirett u anke indirett. Apparti mit-turiżmu ġew affettwati setturi oħrajn bħas servizzi diġitali, it-trasport u l-manifattura. Kull negozju huwa differenti minn ieħor u għalhekk jeħtieġ li l-proposti li joħroġ il-Gvern ikunu speċifiċi. Il-Gvern bil-miżuri li ħabbar jisu one size fits all approach. Meta m'għandekx dan il-każ, veru għandek il-low end, m'għandek ukoll il-high end. X'se jiġru x'kien titlef dawn l-impjiegi. Aħna il-messaġġ tagħna huwa wrid joħroġ b'mod ċar li jekk il-kumpaniji u f'Għawdex jieħdu daqqa qawwija biex se tirristartja inti l-ekonomija. Il-Kamra tan-Negozji għal Għawdex qed tesiġi li għandu jkun hemm pakkett ta' proposti li jindirizzaw b'mod dirett ir-realtajiet tal-Awċin.